Abdul Yusef Habib, żagħżugħ Somalu ta' 21 sena, inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat bi stupru. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Charmaine Galea ġie spjegat kif it-tlieta għal ħabta ta' satejn ta' filgħodu l-akkużat stupra anzjan u anzjana Maltin fil-Ħamrun. Il-prosekuzzjoni akkużat wkoll li sera il-mowbajl tar-raġel. Is-Somalu li qal li jgħix il-Ħamrun u jaħdem fil-qasam tal-agrikoltura wieġeb li mhux ħati. L-ispettur fil-qorti qal li meta l-Pulizija tad-Distrett ħarġu mill-assa wara li semgħu l-għajat raw mara anzjana bil-qalziet ta' taħt imniżżel. Qal kif hija kienet fi stat ta' xokk u qalet li l-akkużat daħħal subajh fil-parti privata tagħha u li kawża ta' dan ħarġilha d-demm. Meta l-Pulizija kienu qed ikellmu lil mara raw ambulanza fil-qrib b'anzjan ġo fiha u spjegalhom esperjenza simili meta l-istess aggressur niżżilu l-qalziet u daħħallu subajh fil-partijiet privati tiegħu. Intant l-avukat difensur Daniel Attart ma talabx għal ħelsien mill-arrest iżda qal sabiex isir eżami psikoloġiku u psikjatriku fuq l-aggressur.